Odri, ġifiri, sa Odri l-maratiri jizgumix persuna li ħat ivvinta. Di darba konna għedin filming, konna għedin filmjaw series, niftakar. U konna ġo dar antika, il-Burgu. U di, rat maradija bitrej u għaltila good morning. Odri, għaltila good morning, dura. U mbatt, ġust, għedin kħeġru li għaltin nesma għaj del-mara. Tila minna u jitna u mumma u ħatin, għallu l-wihidna għedin. U mbatt, għaltila li għazgur għajt maqadni għadda kif kelmitni. Għat li fuq, għat la fejra, jtajna mbatt morna nkelmu saqsejna l-owner biex għun kunu ċerti għadu na għek għat mawta. Flim series ti. Xablot kienda. Di ġifiri, di Odri jt esperienza tal-marati għaj li u nafli miex persona għatik, da bġifiri ktej dilek u għata jek ta' dimmu l-laħam.